Il-miżuri maħsuba biex persuni fuq benefiċċji soċjali jidħlu lura fid-dinja tax-xogħol qed jindirizzaw 7,000 persuna. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo u ċ-Chairman tal-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ Klajt Karwana taw rendi kont tal-miżuri mħabbra fil-baġit li jinċentifaw iktar nies jaħdmu. Fostom l-in-work benefit fejn familji bi dħul baxx u li għandhom tfal sa 23 sena se jingħataw sa massimu ta' 1000 euro fis-sena għal kull wild. Klajt Karwana għamilha ċara li żgħażagħ taħt 23 sena jridu jaħdmu jew jitħarġu. Bażikament dan il-baġit ikompli jibni fuq il-baġit li sar is-sena l-oħra fejn qegħdin issa nestendu l-garanzija taż-żgħażagħ u qed noffru aktar opportunitajiet ta' traineeships taż-żgħażagħ sabiex nilħqu dawk iż-żgħażagħ kollha qed issir stedin għal dawk iż-żgħażagħ kollha li jirreġistraw. Ġifi b'dan il-mod ħankunu qegħdin inkopru iż-żgħażagħ kollha. Fil-każ ta' single parents u li għandhom taħt 23 sena dawn jiddaħlu f'din l-iskema fil-waqt li jibqgħu jibbenefikaw mill-għajnuna soċjali u child care b'xejn. Omijiet li jidħlu lura fid-dinja tax-xogħol se jibqgħu jgawdu wkoll minn parti sostanzjali mill-benefiċċju għal numru ta' snin. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-ġenituri li joħorġu jaħdmu iservu ta' ispirazzjoni għat-tfal tagħhom, għax it-tfal jifhmu sa minn ċkunithom li trid tkun bieżel. Evarist Bartolo spjega kif il-miżuri ta' din is-sena jibnu fuq dawk li s-sena l-oħra diġà bdew joffru faċilitajiet biex wieħed jidħol fid-dinja tax-xogħol, fosthom iċ-child care li se jibqa' jingħata b'xejn u servizz tal-breakfast club.